a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Missier, tal-Ibena tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nsellem il-dawk kollha li qed iseguna fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni. Nagħtihom merħba u illum il-Knisja qed tiċċelebra t-tifkira ta' San Pawl Miki u sħabu martri tal-Ġappun. Il-Knisja tal-Ġappun li twildet u anke ħadet il-ħajja u komplet tiżviluppa u tikber permezz dawn din l-istess xhieda ta' dawn il-martri. Nroddu ħajr lill-Alla tal-istess xhieda tagħhom u dejjem nitolbu l-Mulej ħalli jagħtina l-kuraġġ biex kullimkien nkunu xhieda ta' din l-istess fidi. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija tolbu mafla Alla ta' kemm il-darba aħna nqasnieh. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-amin u billi ħallejt mirijieti tiegħi l-akbar tiegħi għalhekk nitlob li mqazza Marija din Verġni lill-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Iħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla, qawwa tal-qaddisin kollha, int oġbok it-tella fis-sema il-martri San Pawl Miki u sħabu billi jieħdu l-mewt fuq is-salib. Għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex inżommu qawwin u sħaħ sal-aħħar fil-fidi li aħna nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, intom ma rsaqtux lejn in-nar materjali u jħeġġeġ tas-Sinaj, lejn dak is-swiet u d-dlam u rrifnu, lejn dak id-daq ta' tromba u l-ħoss ta' kliem li dawk li kienu jisimgħuh talbu bil-ħerqa biex ma jikellimhomx aktar. Kienet hekk tal-biża' dik id-dera li Mosè qal qiegħed nitried bil-biża'. Immintom irsaqtu lejn il-muntanja ta' Sion u lejn il-belt ta' Alla l-ħaj li Ġerusalemm tas-sema. Irsaqtu lejn eluf ta' anġli f'ġemma ferriħa, lejn il-ġemma ta' uliet ewlenin li jisimhom u miktub fis-sema. Lejn Alla l-imħallef ta' kulħadd, lejn l-erwieħ ta' nies tajba u perfetti, lejn Ġesu il-medjatur ta' paċ ġdid u lejn id-demm imraxxax tiegħu li jitkellem b'mod mill-aqwa minn dak ta' qabel. Il-kelma tal-Mulej Roddu ħajr l-Alla.
Salm responsorjali. Naħsbu Alla fit-tiba tiegħek flimkien. Naħsbu Alla fuq it-tiba tiegħek. Kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna fil-belt ta' Alla tagħna. L-olja qaddisa tiegħu olja mill-isbaħ. L-għaxqa tal-art kollha flimkien. Naħsbu Alla fuq it-tama tiegħek. L-olja ta' Sion fil-qalba ta' tramuntana. Il-belt ta' Sultan il-Kbir. Alla fil-fortizzi tagħha wera ruħu bħal sur qawwi flimkien. Naħsbu Alla fuq it-tieba tiegħek. Kif smajna ekrajna fil-belt il-mulej tal-eżerċiti, fil-belt ta' Alla tagħna. Alla jżomma sħiħa għal dejjem flimkien. Naħsbu Alla fuq it-tieba tiegħek. Naħsbu Alla fuq it-tieba tiegħek f'nofs it-tempju tiegħek. Bħal ismek Alla hekk tifħirek sa truf l-art jasal. Il-leminija tiegħek bis-sewwa mimlija flimkien. Naħsbu Alla fuq it-tieba tiegħek. Is-saltna ta' Alla waslet jgħid il-mulej. Intmu u emnu fil-Vanġelu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu sejjaħ l-12 u beda jibgħathom tnejn fil-waqt li tom is-seta' fuq l-ispirti ħżiena. U issihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq li f'ħatar. La ħobs, la ħorġa u lanqas flus fi ħżiemhom, imma li jilbsu l-qrieq u ma jxiddux żewġ ilbiesi. Qalilhom fejn titlu f'xi dar, ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk xi post ma jilqawkomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru t-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela jxandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna mordat biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna jkompli ma' dak tal-bieraħ. Il-bieraħ kellimna Ġesu mar fil-post li kien post fejn għexu u ma laqgħux. Niesu u ma laqgħux. U Ġesu ma qatax qalbu. Kompla u mar f'postijiet oħra. U hawnhekk qed narawh li kompla din il-missjoni. U mar flimkien ma' 12 bagħthom 2. Dak il-messaġġ illi bagħthom iħabbru huwa messaġġ ta' ferħ. Messaġġ li jimla bit-tama. Messaġġ li juri illi il-mulej jinteressaħ mill-libertà tal-bniedem, jinteressaħ mill-ħajja tal-bniedem, jinteressaħ li l-bniedem ikun liberu. U dan il-messaġġ jidher ċar anke fil-mod kif qallhom u kif tom is-seta'. Tom is-seta' fuq l-ispirti ħżiena, dak li jfixkel, dak li jaqta' l-qalb, dak li jħarbat, dak li idallam il-moħħ. Il-mulej tom is-seta' fuq dan. Dak li għamlu l-apostli jistieden lilna u l-kull wieħed waħda minna biex aħna nagħmluh. U x'inhi s-sejħa tagħna. X'inhi l-età tagħna. U x'inhi s-sitwazzjoni tagħna. Aħna l-koll irdu nxandru din il-kelma b'kuraġġ
b'ferħ, b'tama. Issa tista' tkun kelma tajba, kelma ta' inkoraġġiment, kelma ta' għarfien illi bniedem għaddej minn diffikultà u jien inkun ta' spalla lih. Għajnuna li għandu bżonn li jien ninduna forsi ju ma jgħidlix u jien noffrilu. Mingħajr ma nġalu jagħmel xi ħaġa li ma jixtieqx. Imma kollu huma eżempji żgħar illi permezz tagħhom jien nista' nwassal dan il-messaġġ li l-mulej jinqeda bina biex nwassal dan il-ferħ, dan il-messaġġ, dan il-moment illi bniedem ikun għaddej minn diffikultajiet kbar u jitfixkel. Imma jaraf li bl-istess għamil tajjeb tiegħek il-mulej tiwasslallu moment ta' kelma ta' inkoraġġiment, kelma ta' ferħ, kelma ta' tama. Walhekk illum hekk nitolbu ħafna l-mulej biex jimlina b'dan l-ispirtu u li ma naqtaw qalbna qatt. Rajna dak li qed niċċelebraw illum din il-festa ta' San Pawl Miki u sħabu. L-istess tama kbira li kellhom u anki ferħ. Meta San Pawl Miki u sħabu kienu fuq is-salib, dawn ingħataw martirju fuq salib, dan San Pawl Miki ħafer lil dawk li kienu qegħdin jippersegwitawh lilu lil sħabu. U dar fuq sħabu jinkoraġġihom, jimlihom bit-tama, qed imut, qed jiġi maqtul u qed jimlihom bit-tama. Għalli jiġifieri qatt ma qata' qalbu biex iwassal dan il-messaġġ. U intu jien fil-eżempji tagħna ta' kuljum, fil-mixja tagħna ta' kuljum, ma naqtaw qalbna qatt inwasslu dan il-messaġġ ta' ferħu ta' tama fost dawk li l-mulej laqana magħhom ta' kuljum. Aħna u niftakru llum fix-xhieda li tawa l-Kristu fl-art tal-Ġappun qatt ta' reliġjużi u lajċi bil-martirju tagħhom fuq is-salib nitolbu lil Alla biex ismu ikun magħruf ukoll mill-ġnus kollha tal-Lvant imbiegħed ħalli għalihom jiddu bħala sinjal ta' salvazzjoni ta' salib glorjuż ta' Kristu. Għamel mulej l-Knisja tiegħek frott il-ġnus kollha tal-Lvant imbiegħed tkun tista' titwettaq il-missjoni tagħha ta' salvazzjoni mingħajr ebda tfixkil u inkwiet nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Daw il-fema tas-setanin tal-artijiet kollha tal-Lvant imbiegħed biex jarfu l-kobor il-ġmiel tat-tagħlim tal-Vanġew jaċċettaw ħajdawel tħabbrik tagħhom għal ġid tal-ġnus li fuqhom jaħkmu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sieħeb fil-glorja tal-ġenna mal-qaddisin tiegħek il-daw kollha li tul ħajjithom u tul iż-żminijiet ħabirku għax-xandir tal-Vanġelu fost il-ġnus fartijiet imbeda nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li jkollna l-istess ħerqa li għandu l-Papa l-ġnus tal-Lvant imbiegħed biex dawn ukoll jaslu biex jagħmlu sehem sħiħ mill-familja kbira tal-Alla li l-Knisja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li talbuna biex nitolbu għalihom biex il-mulej għatihom dak kolli għandhom bżonn bħalissa u l-morda tagħna biex isibu min jgħinhom u jqaf magħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla li tista' kollox il-qattalb li aħna qed nagħmlulek illum u għamel il-bxara tajba tas-salvazzjoni tasal il-ġnus kollha ħalli minn tluħ ix-xemsa nżula minn kull imkien fid-dinja titlaq quddiemek l-offerta tal-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missir li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Missir Qaddis l-offerta li qed nagħmlulek fit-tifkira tal-martri San Pawl Miki u sħabu u għamel li aħna għaddejja tiegħek inkunu qawwija fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missir Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġiji tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex San Pawl Miki u sħabu martri tal-Ġappun ħadu l-martirju l-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-mejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u saħal minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixxed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla ntennu l-kobor tiegħek u ngħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati għal ħobs rattil ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi, reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu għal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisew wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Ġowli jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksib talik. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll li tolbuk. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajta dejjem, l-imkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, ma' l-Apposti u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka ma' l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej Ġesu ħallilna talba li permezz tagħha aħna nur li aħna aħwa wlied tal-istess Missier. Ejjew flimkien ngħidu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull dani. Għatina fit-tieba nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew it-tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fejn tidgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Dan huwa Ġesu Kristu, il-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tajtna dawl tal-aġeb fuq il-misteru tas-salib permezz tal-martirju ta' San Pawl Miki u sħabu martri. Fiħnina tiegħek għamel li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnilek inżommu dejjem fidili ma' Kristu u nħabirku fil-Knisja s-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikom Alla rista kollox, il-Missil li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donate.
donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leħ. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma tal-tana, nesejnu għafmana, glorja l-Missier l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għaliki isma tal-tana, Ġesu li twilet għalina urtikun bniedem bħalna. O Ġesu tijaj, għafrinna d-nubit, neħlisna minnar tal-infern. U l-ġenera rwih kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. L-ewwel misterju minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tagħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina midinbin. Issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberk inti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana, ġesu li twetalina rtikun lidem bħanna. U ġesu tijaj aħfrinna d-nubietna ħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħilna tijak. Tini misterju minn ta' dawl meta s-sirju ta' Jesu Kristu, wera minnu fit-tix ta' kana. Bissina li jinti f-smawieti taqaddes ismek tiġi salt natek kull ġitin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li jisma tal-tana ġesu li twetalina rtikun bnidem bħanna. U ġesu tijaj aħfrinna d-nubietna, eħlisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tijak. Tiret misterju minn tad-dawl minn tas-Sirju ta' Ġesu Kristu ħabbar saltna u sejjaħ l-indima. Bissirna li jinti f-smawieti tqaddes ismek, tiġi salt natek kull tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li tweretalina u tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Fir-raba misterju minn tad-dawl ta' Sir ta' Kristu tbiddel l-imla apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li tweretalina tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Fil-ħamsa l-aħħar misterju minn tad-dawl meta s-Sir ta' Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddas ismek, tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-munejmija kimberk inti fost nisa mberk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Libanu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa ta' matana, slima lik li jek ninajtu għax aħna tulufnati u l-teva. Ilek nitnidu aħna li nibku nofqol fejdan u tadmuħ. Ejja mela fukata tagħna dawar lejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina. Urina u l-dan tulufnament Ġesu frottimbirek tal-ġuftijek. Uħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti f'smewiti tqaddes ismek tiġi salet natek, kull int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħelisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Libanu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-murda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina.
Għajnuna tal-insara, Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisra mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati li n-għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-Mqazza u Glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin mid-dwejaq tissa u ngawdu l-ena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, Itlob għalina. idħolina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erbieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazzu Falzon, Itlob għalina. Beata Adeo Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolmu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina tolbuk li imun mistew tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla jeda dak li repetinna l-fidwa tiegħek inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom tal-Alla Marija Santisma,
Imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.